Inċertezza fost is-sidien ta' ristoranti u bars kif mill-ħamis daħlu fis-seħħ miżuri ġodda li qed jagħmluha diffiċli u impossibbli biex wieħed jopera. Qabel ġew imħabbra dawn il-miżuri 26% ta' ristoranti kienu qed jikkunsidraw li jagħlqu. Issa li daħlu dawn il-miżuri l-ġodda ħafna sidien jinsabu nkwetati ferm u qed jaffaċċjaw inċertezza kbira. Dal-weekend ħriġna stqarrija fejn hemm statistiċi preokkupanti li 26% skużani ta' ristoranti qed jikkonsidraw li jagħlqu permanentement. Wara dik ċirkustanza, jekk dawn mhux se jiftu se għamlu xahar magħluqin u bil-wage supplement li qed intuhom bħalissa u nirrepeti d-diffikultajiet li hemm fil-wage supplement, dawn mhux 26% jibqgħu jagħlqu, dawn qed jilgħuna percentaġġi fenomenali. Ġifieri dak ix-xogħol li sar biex jiġi salvagwardjat l-impjieg, issa jekk mhux se noqogħdu attenti se jintrema kollox. Ruben Buttigieg, president tal-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering, spjega waqt il-programm NetLive id-diffikultajiet li għandhom diversi stabilimenti minħabba l-liċenzja li għandhom fejn teżisti anomalija bejn ristoranti li għandhom liċenzja tal-MTA u dawk li għandhom liċenzja tal-Pulizija. Din qed toħloq ċirkostanza ta' diskriminazzjoni bejn l-istabilimenti. Għax liċenzjati minn żewġ awtoritajiet differenti, mhuwiex ċar jekk dak liċenzjat taħt ċertu awtorità jistax jiftaħ jew le. Ġifieri aħna qabel ma nibdew niddiskutu ir-restrizzjonijiet, irridu naraw fuq min huma eżatt dawn ir-restrizzjonijiet għax minkejja jekk iċċempel l-awtorità tat-turiżmu tgħidlek xi ħaġa. Jekk iċċempel x'imkien ieħor jgħidulek xi ħaġa oħra. Buttigieg saħaq li fiċ-ċirkostanzi preżenti jeħtieġ l-awtoritajiet jiċċaraw dawn l-anomaliji għax jekk mhux se tinstab soluzzjoni, il-maġġoranza ta' ristoranti se jbatu ħafna.